Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien D'Elia stieden li l-Prim-Ministru Joseph Muscat jgħid li għadu maħax il-passi dwar Konrad Mizzuki ċħemri biex jipproteġi il-reputazzjoni ta' pajjiżna. L-istedina tiegħi lill-Prim-Ministru huja stedina mhijiex sfida, hija li jispjegalna għalfejn għal-ġid ta' pajjiżna mhuwiex qed jieħu l-passi minnu fih biex jipproteġi r-reputazzjoni ta' pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem fl-ewwel okkażjoni wara li kien ippubblikat ir-rapport tad-delegazzjoni tal-Parlament Ewropew li ġiet f'Malta tinvestiga s-saltna ta' dritt. Adrien D'Elia spjega li tħassib tiegħu hi l-ħsara li qed issir lil Malta minħabba li l-Prim-Ministru ma ħax azzjoni dwar Kiċ Kembri u Konrad Mizzi. Dan mhumiex affarijiet li ħarġu issa, dawn huma affarijiet li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ilha tgħid dwarhom żmien. Jien il-preokkupazzjoni tiegħi ħankun ċar ħafna mhux tant għax qalet l-Ewropa jew il-Parlament Ewropew. Il-ħsara li qed issir lil Malta. L-ikbar preokkupazzjoni li l-Gvern qed jinduna. Il-Gvern jaf qed jinduna li qed issir il-ħsara lil pajjiżna u qed jippersisti li tibqa' ssir din il-ħsara. Fir-rapport, id-delegazzjoni tal-Parlament Ewropew li ġiet Malta biex tinvestiga s-saltna ta' dritt, ikkonkludiet li kemm Kiċ Kembri kif ukoll Konrad Mizzi għandhom jitneħħew mill-karigi tagħhom u jinfetħu investigazzjonijiet, kif ukoll li għandu jinbidel il-mod kif jintażlu l-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li r-rapport jikkonferma dak li kienet qed tgħid l-Oppożizzjoni. Mhux spekulazzjonijiet, imma fejn hemm il-fatti. Fejn hemm investigazzjonijiet veri fuq fatti. Għalfejn mhux qed jipproteġġi l-pajjiżna? Għalfejn ma ningħaqdux? Bħala pajjiż u ngħidu x'hemm bżonn? Hemm bżonn li nipproteġu r-reputazzjoni ta' pajjiżna. Hemm bżonn li naraw li l-ħsara ma tibqax issir. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista żied li bħalissa kulħadd qed iħares lejn Malta u għal daqstant għandna nuru li aħna pajjiż serju. Imma bħala pajjiż m'għandniex l-abilità li ngħidu kulħadd qed iħares lejna. Kulħadd moħnu fina bħalissa. Il-ħsara qed issir. Ejja nuru lill-Ewropa, lid-dinja, lil dawk li qed iħarsu lejn pajjiżna, lill-investituri li aħna pajjiż serju. Ejja nagħmlu the correct thing. U x'ixraq li jsir? Illi kull fejn hemm investigazzjoni li bdiet, irridu naraw li trid tintemm u sakemm tintemm ma jkunx hemm xi ħadd li qed jokkupa kariga pubblika. U dawk ir-rakkomandazzjonijiet li hemm jekk toqgħod tiflihom waħda waħda, jagħmlu sens. Mhux għax dija xi ħaġa tal-politika. Jagħmlu sens għax hija xi ħaġa tal-loġika illi n-nies, il-persuni, ċ-ċittadini, n-nies fid-djar tagħna qed ngħidu isma'. Ma jekk kulħadd qed jgħid illi l-affarijiet iridu jsiru hekk, jekk hekk normali fid-dinja kollha, jekk dawk huma l-istandards normali. Aħna għalfejn qed nippersistu, għalfejn qed imwebsu rasna. Adrien D'Elia spjega li r-rapport tad-delegazzjoni tal-Parlament Ewropew dwar Malta u wieħed dettaljat u qed ikompli jiġi studjat bir-reqqa mill-Oppożizzjoni.